Il-ħsejjes tal-ktajjentwal tal-fratelli jitkaxkru mal-art iqanqlu l-memorja kollettiva tagħna dwar il-qaddiefa l-sira tal-galeri, imxaklin illi fi żmien l-Ordni tal-Kavalleri ta' San Ġwan, kull nhar l-erba ta' Tnibri kienu jimxu wara xulxin f'dawn l-istess toroq tal-Birgu. Dan l-avveniment kiebi li kien joħroġ mill-Knisja tal-Madonna tal-Karmlu ta' Maxxatt kien jissejjaħ il-Purċissjoni Sewda waċ fih kienu jeħdusem ukoll il-qaddiefa kienu jsibuha wkoll bħala l-Purċissjoni tal-Il-Sira. Wara l-dan l-avveniment annwali mit-mewta naturali fil-bidu tal-ħakma Angliża fl-2019 l-Arċipritu l-Kapitlu tal-Kollegġata ta' San Lawrence flimkien mal-Kummissjoni tal-Ġimgħa l-Kbira tal-Birgu reġgħu bdew jagħtuh il-ħajja mill-ġdid. Iżda kollox kellu jieqaf ħesrem minħabba l-pandemija. Il-Purċissjoni reġgħet saret is-sena l-oħra u din is-sena u l-respons tan-nies kien inkoraġġanti ħafna. Il-verżjoni l-ġdida tal-Purċissjoni qed toħroġ mill-oratorju tal-Kurċifiss li jinsab ma' ġenb il-Knisja ta' San Lawrence. Bosta kienu l-fratelli bosta minnhom Mamda u ħut ħafin u bil-ktajjem ma' saqajhom li mxew fil-Purċissjoni fil-waqt li ġarrew fanali u slalep. Ħadu sem ukoll il-Kavalliri tas-Santu Sepulkru. Ir-riċerkatur George Aġus li huwa wkoll is-segretarju tas-Soċjetà Storiko-Kulturali tal-Belt Vittorjoża qal il-One News li l-Purċissjoni s-Sewda kienet waħda minn erba' purċissjonijiet li fl-imgħoddi kienu jsiru fil-Birgu fil-ġimgħa mqazza. X'aktarx li din il-Purċissjoni kienet imnebħa minn dawk ta' Spanja jew ta' Sqallija u huwa spjega għaliex tissejjaħ propju Sewda. Għalfejn Sewda, għaliex kienet toħroġ fl-erba ta' Tnibri, sema magħha ġurnata ta' dlamijiet. Kien ilbsu konfratija Sewda, kif hawn ħafna wkoll illum minnhom, kienu jkunu bil-ktajjen u tard bil-lejl. Meta dak iż-żmien daqsxejn tnemnima ta' xi lampa, jiġifieri allura kollox kien isu jdaħlek f'dik l-atmosfera ta' swidija u ta' dieqa. George Aġus innota wkoll il-verżjoni moderna tal-Purċissjoni titlaqa' ma' avveniment storiku ieħor fejn malli l-Purċissjoni tasal quddiem il-Palazz tal-Inkwiżitur minn hemmhekk jinħareġ ir-relikwarju tal-Passjoni u jiddawwar mat-toroq tal-lokalità. Din is-sena r-relikwarju li fih aktar minn 21 relikwa il-maġġoranza tagħhom marbutin mal-Passjoni ta' Kristu flimkien ma' pittura tal-Wiċċ ta' Kristu jagħlaq 270 sena minn minnu ġib fil-Knisja Parrokjali tal-Birgu bl-għajnuna tal-Inkwiżitur ta' dak iż-żmien Paolo Passonei. Bħalma kien jiġri fi żmien l-sira fil-Purċissjoni l-Kurċifiss jinġar mimdud fuq l-idejn għad-daq tal-fanfarri u t-nabar tal-iskouts il-Purċissjoni daret mat-toroq dojoq tal-Kollakjo. Din is-sena mill-Knisja tad-Dumnikani ta' Taslima nġib ukoll il-kwadru Mirakolus ta' Ġesù Nazzarenu li nħareġ mill-Knisja tad-Dumnikani fil-Birgu u ngħaqad mal-Purċissjoni. Il-Purċissjoni s-sewda qed tiġbed mhux biss l-interess tal-ġerbin, imma wkoll ta' nies minn partijiet oħra tal-pajjiż u wkoll ta' ħafna turisti. Kollox jindika li x-xrara li tkebset fl-2019 biex titqajjem mill-ġdid din it-tradizzjoni li kienet intesi tal-kollox bil-mod il-mod qed tkebbes nar ta' interess li awgura tajjeb għas snin li ġejjin. Joseph Schembri li huwa l-koordinatur tal-attivitajiet tal-ġimgħa mqazza fil-Birgu u wieħed mill-aktar li ħadmu biex it-tradizzjoni tal-Purċissjoni s-sewda tiġi rxuxtata iħossu ottimist. Spos minn nis bħalissa jisu għet tila l-qottila, ġviri għet jonqos, għet naħdmu fuqa, ma miexin. Wieħed mill-bosta fratelli li ġi minn barra l-Birgu biex jħusem, appella li l-lokalitajiet l-oħra biex jimxu ma wkoll fil-passi tal-Birgu. Un appella li l-pajzi oħra li għandhom tradizzjonijiet jagħmlu minn kollox biex iżommu tradizzjonijiet ma tinħajjin, għax nibża li adapitadek marra mu speċjalment it-tfal, li tradizzjonijiet sbieħni tilfuhom.